Rapport investigattivi fil-medja internazzjonali qed isostnu li l-qattila ta' Daphne Caruana Galizia setgħu ntbagħtu minn barra minn pajjiżna wara li l-blogger bdiet issegwi mill-qrib operazzjoni ta' traffikar illegali ta' żejt lejn Malta u l-Italja mill-Libja. Rapport intitolat FBI Scotland Yard Joint Hunt for Malta Journalist Killers jiżvela li l-investigaturi qed isegwu xejn anqas minn 42 tarf li jistgħu waslu mal-qattila fosthom ma' persuni li kellhom rabtiet mal-kriminalità organizzata u ċriki ta' traffikar ta' droga u żejt f'Malta u fin-nofsinhar ta' Sqallija. Jinnota b'importanza kbira r-rabta li l-esplussiv li ngħat li ntuża mal-karozza jinsab b'abbundanza kbira fl-ekonomija s-sewda fil-Libja. Jirrapporta li Caruana Galizia kienet qed tinvestiga rabtiet bejn iż-żejt misruq fil-Libja u li fih kien hemm involuti gruppi kriminali f'Malta u l-Italja. Jingħad ukoll li l-Pulizija ta' kontra l-Mafja fl-Italja kienet diġà tissegwi l-informazzjoni ta' Caruana Galizia dwar it-traffikar ta' żejt misruq mill-Libja u li kienet jinbih fl-Ewropa. Ir-rapport jgħid li fl-aħħar jiem 9 persuni ġew arrestati fi Sqallija b'suspett li kienu qegħdin isservu ta' intermedjarji bejn il-mafja ta' Sqallija u l-operazzjonijiet tal-ISIS fil-Libja biex jinbih diesel misruq fl-ekonomija s-sewda. Il-prosekutur ta' Catania Carmelo Zuccaro ikkonferma ma' The Daily Beast li l-Pulizija fi Sqallija kienet qed tinvestiga s-serq ta' diesel minn raffinerija fi Tripli fl-2015. Jingħad li dakinhar ġew importati fl-Ewropa ma' 82 miljun kilo ta' diesel minn Malta u l-Italja u li dan id-diesel ġie trasportat fuq dajjeż żgħar tal-immigranti u wara tagħba fuq vapuri akbar li kienu jistennew barra minn Malta. Ir-rapport jiżvela li Caruana Galizia kienet qed issegwi dan it-traffikar ta' żejt mill-qrib u jidher li rifset xi kallu ta' negozjanti Maltin li kienu involuti f'din l-operazzjoni illeċita. Intant l-istess rapport jgħid li fl-aħħar ġimgħat Caruana Galizia għamlet użu minn karozzi tal-kiri b'ismijiet folot għax kienet taf li xi ħadd rieda mejta. Qalu li l-qattila kienu jafu kull pass li kienet qed tagħmel meta waħlu żewġ bombi mal-karozza li krid jum qabel ma nqatlet. Ingħad li l-ewwel splużjoni minn taħt il-qafas tal-karozza ollit il-karozza fl-arja u tefata falqa ta' bidwi qrib id-dar tagħha. It-tieni bomba tpoġġiet taħt is-sit u ħadet ftit sekondi wara. L-investigaturi qed jimxu ma' teżi li l-bomba ġiet skattata permezz ta' apparat elettroniku minn post fil-qrib li kien qiegħed isegwi l-moviment tal-karozza. Żied jingħad li d-delitt qed jiġi investigat minn 6 pajjiżi fosthom minn Scotland Yard li qed jiffukaw fuq il-mobile phones u l-laptop tagħha li ġarrab xi ħsarat fl-esplużjoni. Min-naħa tal-FBI jingħad li dawn jinsabu konċentrati fuq il-bomba li ntużat u li x'aktarx kienet magħmula minn splussiv li jintuża fil-militar magħruf bħala Semtek.